Fil-jum tal-votazzjoni ftit wara l-erba, il-Kummissjoni Elettorali ħarġet it-turnout sa satejn ta' wara nofsinhar. Metodu li huwa kollox differenti minn kif kien jiġi kalkulat dejjem fl-istorja elettorali ta' pajjiżna. Fil-fatt, skont il-Kummissjoni Elettorali, it-turnout sa satejn għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew kien ta' 42.59%. Iżda l-istatistiku Dr. Vincent Marmara innota li dan huwa metodu differenti għal kollox li użat il-Kummissjoni Elettorali biex ħarġet it-turnout sa dak il-ħin. Dr. Marmara spjega kif hemm differenza kbira bejn dawk li ġabru l-vot għall Parlament Ewropew u dawk għall-Kunsilli Lokali. Mela allura biex il-Kummissjoni Elettorali qed tagħti persentaġġ kważi l-istess, qed tikkalkula fuq dawk eliġibbli għax ġabru l-vot. Is-soltu kienet tikkalkula turnout fuq dawk il-voti reġistrati. Mela biex inqablu like with like ma' 5 snin ilu, il-persentaġġ ta' turnout sa satejn ta' wara nofsinhar u ta' 38.27% għall-Parlament Ewropew. Innota Dr. Marmara li jfisser li turnout reali sa satejn għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew kien ta' 38%. Dan fil-waqt li bil-metodu l-ġdid fejn ma teħdux in konsiderazzjoni dawk li ma ġabrux id-dokument tal-vot u għalhekk ma votawx, it-turnout li ħarġet il-Kummissjoni Elettorali għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali huwa ta' 41.13%. Għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali it-turnout sa satejn bil-metodu li dejjem intuża, Dr. Marmara sostna li dan ifisser li hu ta' 31.16%. Marmara saħaq li ċifri ta' turnout imqablin like with like jinkludu wkoll dawk li votaw fl-aħħar jiem waqt il-ġranet dedikati għal votazzjoni bikrija għal dawk li l-lum huma assistenti kummissjonarji u dawk li jinsabu residenti fid-djar tal-anzjani jew rikoverati fl-isptarijiet.